a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa ta' Marija, u ġbija tal-Knisja. Meta nħarsu lejn Marija narfuha bħala omna u omna wkoll bħala l-komunità li nemmnu f'Ġesu. Omna bħala Knisja. Fl-istess waqt jew kol ġbija ta' kif għandna ngħixu u nkunu bħala Knisja. Dan huwa li se niċċelebraw llum f'din it-tifkira li qed nagħmlu llum biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħnejna. Mulej ħnejna. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħnejna. Kristu ħnejna. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħnejna. Mulej ħnejna. Iħenna lina li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla missier ħnejna ibnek il-waħdini fuq is-salib tana lill-ommu l-Verġin Mqazza Marija bħala omna. Amen nitolbuk li blajnuna tal-imħabba tagħha il-Knisja tiegħek ju tifraħ bid-dosija ta' wlieda tiġbor dejjem fi ħdana l-familji kollha tal-ġnus. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li huwa Allhom jekk jixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ li hi l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt. X'ħin daħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġagbu u Ndri, Filippu u Tumas, Bartilmew u Mattew, Ġagbu minn Elfew, u Xmun jgħidulu l-Imħeġġeġ, u Ġuda minn Ġagbu. U l-kol qab waħda kienu jitolbu fl-imkien ma' xi nisa u ma' Marija, om Ġesu, u Maħutu. Il-kelma tal-mulej. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobel ta' Alla. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobel ta' Alla. Il-mulej bena l-Sion fuq l-għoljiet imqazza u iħobb il-bibien tagħha aktar mill-għamajjar kollha ta' Ġakobb. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobel ta' Alla. Qobel ta' Alla, ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek, u għal Sion jingħad, il-koll il-wieħed u lill-ieħor twildu fiha,
u Alla l-għol innifsu iwettaqa f'posta. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobel ta' Alla. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twieled hemm, u jannu huma u jisfnu daw kollha li jagħmlu fik. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobel ta' Alla. O Verġiħinja li nissilt lil-mulej, imbirka tal-Knisja li tqawwi fina l-ispirtu tal-liben tiegħek, Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu lid-dixxiplu li kien iħobb jaqaf f'dejha, qal l-ommu mara hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħadha għandu. Wara dan Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-Iskrittura qal għandi laċċ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall u ma xarbu sponża bil-ħall waħluha ma' qasba tal-issopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħall qal kollox hu mitmum, imbagħad mejjer rasu u ratruħu. Billi kien jum it-ħejja tal-għid il-lut ma ridux li f'jum is-sibt li ġisma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksruhom riġlejhom u jneħħu l-ġisma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru ir-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta wasslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Hemm talba li ngħidu brabta mar-Rożarju fejn ngħidu hekk, Marja Santissima urina li inti omna. U llum qed niċċelebraw it-tifkira ta' Marija u xbija tal-Knisja. Tifkira li ssir pjuttost riċenti kien daħħala fil-fatt bħala tifkira illum l-għada ta' il-50 il-Papa Franġisku 7 snin ilu. Għaliex rrid u hawn nifhmu kemm hija tifkira sabiħa li tintrabat ma' Pentekoste. Pentekoste hija l-festa solennità tat-twelid tal-Knisja. U l-għada Papa Franġisku ried li aħna nħarsu lejn il-Knisja bħalma meta ħafna drabi nħarsu lejn it-twelid wara t-tarbija nħarsu lejn l-om. U llum aħna nħarsu lejn Marija li hija u xbija tal-Knisja. It-titlu Marija il-Knisja fil-fatt huwa antik. Diġà kien f'San Ambroġ, pereżempju, tant snin ilu. Anki Papa Pawlu VI kien semma dan b'enfasi wkoll fil-Konċilju Vatikan II. U anke qablu, pereżempju, Papa Leon XIII fl-1895 fl-enċiklika li kiteb Adiutricem Populi kien semma propju Marija bħala il-Knisja.
Immiktar issa riċenti natat din il-prominenza, din it-tifkira, biex aħna niftakru l-ewwel nett li Marija hija tagħna personali. Bħalma rajna hawnhekk illum fl-Evanġelju skont San Ġwan, meta Ġesu fuq is-salib, propju fil-mument ta' tbatija, jagħti l-ommu lid-dixxiplu l-maħbub u lil Marija jgħidilha mara hawn hu ibnek għal dat dixxiplu u lilu hawn hi ommok. U l-Evanġelju jgħid minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-Knisja dejjem femet li ma kienx biss qed jafda lil Marija għand dan id-dixxiplu, imma li bħal dixxiplu, kull dixxiplu għandu jkollu lil Marija bħala omm. Ifhemet ukoll il-Knisja li għalhekk Marija hija omm il-komunità kollha. Kif narawha fil-fatt illum ukoll fl-Atti tal-Apostli, meta kienu qegħdin miġburin flimkien wara li Ġesu tela s-sema, miġburin flimkien Ġerusalemm, l-Apostli, u llum smajna isimhom wieħed ieħor, imbagħad jgħid li kienu qegħdin jitolbu flimkien ma' xi nies ma' Marija omm Ġesu. Marija kienet hemm fil-bidu tal-Knisja qed tistenna magħhom l-inżul tal-Ispirtu Santu biex imbagħad il-Knisja toħroġ u tħabba lil Ġesu ħaj. Marija qed tfakkarna hawnhekk fit-talb li jrid ikun dejjem fil-qalba tal-ħajja tal-Knisja. U hemmhekk kienet Marija dik li taqqat il-Knisja, dik li bħala tieħu ħsieb u tħares il-Knisja. U aħna nafu kemm hu veru dan għaliex aħna il-Marija inqimuha bħala il-Knisja, jiġifieri li tħaresha u tipproteġiha u takkumpanjha fil-mixja tal-ħajja. U nafu kemm għandna bżonn aħna fil-mumenti sbieħ imma wkoll fil-mumenti diffiċli ta' tbatija jew kultant ta' konfużjoni, għandna bżonn dil-omm li takkumpanjana. Ukoll dil-festa hija Marija mhux biss omm il-Knisja ma xbija tal-Knisja, jiġifieri fiha aħna naraw kif għandna ngħixu bħala Knisja. U speċjalment il-Konċilju Vatikan it-tieni, meta jitkellem fuq il-Knisja, minn dokument fuq il-Knisja, jgħid għal Marija omm il-Knisja hija Marija xbija tal-Knisja fil-fidi u fl-imħabba, speċjalment. U naturalment ukoll fit-tama li jgħixet dawn il-virtujiet hekk importanti. Aħna meta nħarsu lejha ngħidu ara hekk għandha tkun ħajja tagħna, pereżempju li aħna fil-fidi li aħna nafdaw dejjem falla u l-kelma tiegħu, nqegħdu l-fiduċja fih, anke meta ma narawx ċar bħalma hi kultant fil-ħajja tagħha ma setgħetx tara ċar, imma qiegħdet il-fiduċja tagħha falla u l-kelma tiegħu. L-istess dejjem narawha Marija qalb li tħobb u li tfittex li tgħin, tfittex li tkun qrib tal-persuni għax tħobbhom. Hekk għandna nkunu aħna wkoll bħala Knisja, bħala komunità. U wkoll Marija hija dik li sbaħ eżempju ta' tama kontra kull tama. Meta narawha taħt is-salib bħalma rajniha hawnhekk fl-Evanġelju llum u jitibqa' tittama li l-kelma tal-Alla sseħħ bħalma seħħet, avolja minn barra qed tara kollox jispiċċa. Eżempju għalina wkoll biex aħna wkoll f'ħajjitna bħala Knisja inkunu dawk li niżiraw it-tama u eżempju ta' tama sħiħa bħalma għandna nkunu bħala dixxipli ta' Ġesu. Nitolbu llum il-Marija omm u xbija tal-Knisja biex tkompli tkun omm tagħna li takkumpanjana u xbija mudell li turina kif għandna ngħixu tassew
il-ħajja tagħna nisranija mod li noġbu lill-Alla u f'qalbna ikollna bħalma kellha hi il-paċi, l-imħabba, il-ferħ tal-mulej f'ħajjitna. Nresqu tal-bit tagħna lill-Alla, nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej man knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk mulej tal-li tajtna dil-lom li takkumpanjana fil-mixja ta' ħajjitna, għamel li f'Marija aħna naraw dejjem din l-om qrib tagħna u fl-istess waqt mudell ta' kif għandna ngħixu l-ħajja tagħna nisranija nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qed jingħalkura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet, xi wħud se jibdewhom illum jew bdewhom diġà jew qegħdin waqt l-eżamijiet, nitolbu għalihom, għall-istudju tagħhom, għall-eżamijiet biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna, speċjalment waqt l-eżamijiet ħalli jkunu jafu kif għandhom iwieġbu d-domandi tal-eżamijiet nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'dawk il-pajjiżi li huma mifnija bil-konflitti u l-ġlied jew li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, niftakru dawk speċjalment f'dawn l-aħħar jiem li għaddew għal-ħajja ta' dejjem u li jilqahom fih danek għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna għat-talb li qed tagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tagħna u ebdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija Omm il-Knisja nitħeġġu biex jistħoqilna nissieħbu dejjem aktar magħha fl-opra tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajl mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Intħarist il-Verġni mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel, żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek u ħejjejta biex ikun jixilqilha tkun omm ibnek. Fiha wrejt il-bidu tal-Knisja l-għaruża tiegħu sabiħa bla tikmix u bla teba. Hi il-Verġni l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil ibnek, il-ħaruf bl-ħtija li neħħi dnubiet tagħna
Int ħtarta fost kulħadd biex tkun l-avukata tagħna qudiemek u tajta lil poplu tiegħek bħala xempju ta' qdusija. Għalhekk nissiebu maqnija tal-anġli f'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnobiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin.
ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħid nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja, fiċ-ċokontana nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bl-għajnuna ta' Marija Verġni Uomm tgħallem il-bxarat tajba li ġnus kollha u timla l-art kollha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajl lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk
aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missin, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tana, smat tal-tana, ħlesenna u għafmana, glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Maria Santisma, orina li inti jomna, għaliki smat tal-tana, dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarissa minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misterju minn tal-ferħ, meta l-Anġelu Gabriel ħabbar irsitna Marija u qal kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jgda fl-ard. Ħobżna dak kuljum għatina llum affinna d-nubitna bħalma nafru lil minnu ħatija għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejni, Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulejn miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulejn miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulejn miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulejn miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulejn miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulejn miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija mulejn miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen.
Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrilna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-fer, meta Sittna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jekda fl-ard. Obża ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrilna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-fer, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jekda fl-ard. Obża ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misterju minn tal-fer, meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li jinti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sama jgħda fl-art. Ħobsa ta' kull jum matina l-lum għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni għammin. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dak lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-fer, meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jitkellem u jiddisputa mad-dutturi. Missirna li jinti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sama jgħda fl-art. Ħobsa ta' kull jum matina l-lum għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni għammin. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missi li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-torufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, opija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa, missirna li inti bismewiti ta' desismeti ġisaltnatek ikku li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobża da kull-jum għatina l-lum għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missi li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Etern Alla. Henna għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna għalina. Spiritu qaddis Alla. Henna għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina.
Sultana tal-Patriarki, itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristus Idna. Amen. Sa Mikjel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla, fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla ħeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu,
Imbirka kbirom talla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.